ċittadini Maltin li bħalissa jinsabu barra minn Malta qed ikunu mħeġġa biex jiġu Malta sa mhux aktar tard minn nhar il-Ħadd li ġej 12 ta' April. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej appellaw li ċittadini Maltin sabiex jiġu lura lejn Malta fid-dawl tat-tixrid li dejjem jiżdied tal-COVID-19 bil-limiti li dejjem qed jiżdiedu biex wieħed isiefer minn ajruporti barra l-pajjiż. ċittadini Maltin jistgħu jiġu lura permezz ta' titjiriet minn Heathrow f'Londra jew l-ajruport ta' Frankfurt. Dawn jistgħu jagħmlu użu minn kwalunkwe titjira kummerċjali disponibbli. Il-Ministeru qal li d-dettalji tat-titjira flimkien ma' kopja tal-passaport għandhom jintbagħtu fuq citizen.mfa@gov.mt. B'hekk wieħed ikun jista' jirriserva t-titjira ta' ripatrijazzjoni tiegħu minn Heathrow f'Londra jew minn Frankfurt. Dan japplika wkoll għal ċittadini ta' pajjiżi terzi li għandhom permess Malti validu ta' residenza. Biex wieħed jirriserva t-titjira ta' ripatrijazzjoni hemm bżonn ta' kopja tal-passaport. Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej qal li persuni li se jażlu li jqbu barra mill-pajjiż wara nhar il-Ħadd se jieħdu r-responsabbiltà tar-riskju fuqhom. Bil-Ministeru ma jistax jiggarantixxi r-ripatrijazzjoni wara din id-data. Il-Gvern qal li persuni li ma jistgħux jivvjaġġaw minħabba lockdowns imposti fil-pajjiżi fejn qegħdin għandhom jinfurmaw minnu fih lill-Ministeru. Dawk li diġà huma reġistrati mal-Ministeru qed ikunu mħeġġa wkoll jibagħtu email bl-aġġornament tas-sitwazzjoni attwali tagħhom. Iċ-ċentru ta' sitwazzjoni fih dan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Affarijiet Ewropej huwa disponibbli mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija mit-2 sal-ħadd u jista' jintlaħaq bit-telefon fuq 2204 2200. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.